الشمس يدي الجميل ta' wiċċek inti s-sebba il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull filgħod u bloħ l-alsin ja mulejja nisikħaj għaliex int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħnina jintfawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Eżis ħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa, il-jum li jitfanna ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu, eżis ħuti biex nimmeditawh is-salib biex inkellmuh u nħalluh ikellemna. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li bimħabba kbira il-qajt l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' ħutna Konsilju u Karmena Xkembri. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżiż, naf li jittajjeb ma jammarx fija, jiġifieri f'ġismi. Ir-rieda tajba qiegħda hemm fija, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid, imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu, iżda id-dnub li hemm jammar fija. Inħoss din il-liġi ġewwa fija, meta rrid nagħmel it-tajjeb ifeċ qudiemi il-ħażin. Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni il-liġi ta' Alla, iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra titqabad kontra il-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Imsejkem bniedem li jien, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt. Niżaħħar lil Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-Mulej. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Fema tajba u werfa allimni għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel, allimni il-kmandamenti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Tkun it-tiba tiegħek il-faraġġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuqi tjubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek hi l-għaxqa tiegħi. Allimni ma ninsaqat il-preċetti tiegħek għax bihom int tatini l-ħajja. Tiegħek jien, salvani int, jien infittex il-preċetti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Alleluja,
Alleluja. Alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tiela mill-punent, malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-riħ isfel, tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċoħ boħra, tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll, mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu is-sewwa? Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti, intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq. Li ma jmux ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej it-tifħi bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħuti naħseb li l-kol kemm aħna għandna xewqa profonda fil-qalb tagħna li ngħixu ħajja tajba. Li nagħmlu t-tajjeb u naħarbu l-ħażejn. Però kemm il-darba fil-ħajja tagħna eżis ħuti jiġrilna bil-maqlub. Li forsi quddiem it-tajjeb nkunu bla ħeġġa, quddiem li nagħżu dak li hu tajjeb ma nurux entużjażmu, nintelqu u forsi ma nagħmluhx. U l-ħażin iħossuna miġbudin lejh, eżis ħuti. U nispiċċaw iktar nagħmlu l-ħażejn li ma nixtiequx milli t-tajjeb li tant forsi nixtiequ nagħmlu. Din ħaġa forsi tista' taqtalna qalbna kultant jew tiskoraġġina. Però eżis ħuti m'għandniex għax niskoraġġixxu rwieħna, għax mhux aħna biss hekk. Ma nafx tajtux kasu l-ewwel qari tal-lum, jien għalija waħda mill-isbaħ partijiet fl-ittri ta' San Pawl, fejn San Pawl jaqsam magħna l-esperjenza tiegħu ta' din il-ħaġa. Ħanerġa' naqrajilkom parti minnha. Naf li t-tajjeb ma jammarx fija, jiġifieri f'ġismi, irrida tajba qiegħda hemm fija, jiġifieri nagħmel it-tajjeb, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Jiġifieri rida tajba li nagħmel it-tajjeb u nispiċċa ma nagħmilx it-tajjeb. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu iżda dnub li hemm jammar fija. San Pawl qed jammetti li qed fadal id-dnub jammar ġo fih. Dan San Pawl x'jagħmlilna kuraġġ eżis ħut l-aħħar sentenza. L-aħħar sentenza kemm qawwi jisimgħu mill-ġdejt. Imsejken bniedem li jien, min se jaħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt? Niżżoħar l-Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Kemm sabiħ eżis ħuti. Mena fil-waqt li aħna fl-esperjenza tal-ħajja tagħna kniffukaw fuqha biss, nispiċċaw naqtaw qalbna x'nindunaw kemm aħna dgħajfejn. Però propju għax Alla jħobbna, propju għax nafdaw f'Alla, għax għandna fidi fih, aħna ma naqtawx qalbna, għax nafu li magħna għandna l-mulej, li f'qalbna hemm il-mulej, li l-mulej ma jabbandunaniex, li l-mulej anke mid-djufija tagħna kapaċi joħroġ ħafna grazzja u ħafna barka eżis ħuti. U għalhekk kif jgħidilna San Ġorġ Preka, il-qtieħ ta' qalb qatt m'hemm postu fil-ħajja tal-bniedem. Il-qtieħ ta' qalb qatt m'hemm postu fil-ħajja tal-bniedem eżis ħuti.
qatt ma jiġi minn Alla. Allura nagħmlu ħilitna biex nevitaw il-ħażin. Nagħmlu ħilitna biex nevitaw id-dnub. Nagħmlu ħilitna biex nagħmlu tajjeb, eżis ħuti. Imma meta nisbaljaw, u xek ma naqtawx qalbna, u xek nafdaw falla. Irridu nagħmlu distinzjoni importantissima eżis ħuti fil-ħajja tagħna bejn il-guilt feelings, is-sens taħtija u l-indiema li huma totalment differenti. Alla ma jridx il-guilt feeling, Alla ma jridx is-sens taħtija, mela li jiena niffoka fuq il-ħażin tiegħi u noqgħod ninkett fuq il-ħażin tiegħi u naffexxi lil nifsi iktar l-isfel. Dak ma jkunx ġej minn Alla. Alla jrid l-indiema. L-indiema jfisser li meta ninduna li żbaljajt, naċċetta l-iżbal tiegħi imma ndur lejn Alla u nemmen fl-imħabba tal-Alla li hija ħafna ikbar mid-dnub tiegħi, Alla jeħlisni mid-dnub tiegħi, Alla jsalvani, Alla jqajjimni mill-ġdejt u jenni biex inkompli miexu ma naqtax qalbi, Jeżus ħuti. Dik hija l-indiema. Però Ġesu llum fl-Evanġelju iwissina fuq xi ħaġa. Għax Jeżus ħuti hemm dnubiet ta' djufija li l-kol kemm aħna ħatja tagħhom żgur. Imma hemm id-dnubiet tal-malizzja ngħidulhom mhux hekk Jeżus ħuti. Id-dnubiet li l-bniedem jagħmilhom b'għajnejh miftuħa. Id-dnubiet li ħanejtek ġejjin mill-lebbusija ta' ras. L-ewwel parti tal-silta li smajna llum. Ġesu qed jgħidulhom in-nies, mela taraw sħaba tila fil-punent għal menu ilu hekk kien illum it-temp tgerfex ukoll. Tgħidu li ġejja x-xita, u hekk ikun. Uk jiġi r-reħisfil tgħidu ġejja sħana, u hekk ikun. Ejwa tafu tarfu t-temp. U ż-żmien ta' issa jiġifieri qed jgħidulhom iż-żmien tal-Messija ma araftuhx. U żgur li ma arfuhx iż-żmien tal-Messija. Minħabba ras-ibsa tagħhom għax ma ridux jaċċettawh. Jaraw il-Ġesu jagħmel miraklu jkeċċi xitan u jgħidu li bil-qawwa tal-prinċep tax-xjaten ara x'ġennata. U Ġesu jgħidilhom mela x-xitan ħada kontra tiegħu innifsu. Jaraw il-Ġesu jagħmel miraklu jitolbu minnu sinjal mis-sema. Ir-ras ibsa. Mela r-ras ibsa hi waħda mill-ikbar ostakli fil-ħajja spiritwali. Meta jiena nara fil-verità nesperjenza l-imħabba tal-Alla u nibqa' nwebbes rasi u xek fit-traqat tiegħi u nibqa' ma naċċettax ir-rida tal-Alla għalija. Meta eżis ħuti l-iżbal ma jkunx ġej mid-djufija, ħafna drabi żbal ta' djufija kważi tinduna l-iżbaljajt wara l-iżbaljajt, imma jkun ħanejtek noqqas dnub li jiena ppjanajtu ħsibtu u rittu u xek u l-murej forsi fetaħ li għajnejja u bqajt sejjer fit-triq il-ħażina. Mela dik l-ewwel ħaġa, t-tieni jiftħilna għajnejna minn ħaġa oħra eżis ħuti li hija komuni ħafna sfortunatament fi żmienna, il-ġlied u l-firdiet. Ara xejdilna, jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti jintu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkun għadkom fit-triq mhux hekk li ma jmux jitħajk fil-idejn l-imħallef u l-eżekutur tas-sentenza u tispiċċa fil-ħabs. U hemmhekk ma toħroġ qabel ma tħallas sal-inqas ħabba u ħafna eżis ħuti fi żmienna din il-ħaġa. Dan is-sens komun qed jgħidilna l-mulej. Insewa. Kemm rati eżis ħuti bejn aħwa u familji u kemm firdiet fuq il-wirt u kemm ġlied eżis ħuti li ma jġibx li fdwejjaq u inkwiet u depressjoni u mart eżis ħuti. U tberbiq ta' flus eżis ħuti. Għaliex? Għax sempliċement irid inżomm il-ponta. Għax sempliċement irrida tgħaddi tiegħi. Għax sempliċement derli forsi li ma ħadx daqskemm ħal ieħor jew l-oħra eżis ħuti. U ninsew li l-ġlied eżis ħuti kif jgħidu mhux hekk jidħol mod speċjali fil-familja eżis ħuti kull imkien. Il-ġlied jidħol fuq dar ta' żiemel u joħroġ fuq dar ta' fekruna jgħidu mhux hekk. Jiġri jidħol malar ħafna imma mbagħad mhux lakemm eżis ħuti issolvi l-problemi. Eżis ħuti dan huwa wieħed mid-dnubiet ukoll li kultant isir bl-għajnejn miftuħa u li wieħed forsi ma jikkonsidrax il-konsegwenzi tiegħu li ġieli jkisser familja għal dejjem. U għalhekk minn hawnhekk kemm nixtieq nagħmel appell. Ejjew inħobbu l-paċi, ejjew inħobbu r-rispett. Ejjew anke meta nkun imweġġa u nħoss li saret inġustizzja miegħi. Nitkellem mhux bil-ġlied, bil-kelma tajba. Ngħidu l-dak li jkun isma' din ħaġa weġġetna ma jidhirx li sar sewwa, ma mhux ma nitla l-qorti u niġġieled u nispiċċa
Eżis ħuti ma nkellmu qatt iżjed. Għax hekk nkun qed nagħmel ħsara kbira mhux biss lill-familji ma lili lin-nifsi. Fejn hemm il-ġlied, eżis ħuti m'hemmx paċi tal-qalb. U fejn m'hemmx paċi tal-qalb il-bniedem ma jista' qatt ikun kuntent. Ejjew nitolbuh bil-qalb għalhekk il-mulej illum. Li fetħinna għajnejna, hekk hekk naċċettaw id-djufija tagħna minn noqogħdu attenti minn dawk id-dnubiet li nagħmluhom b'għajnejna miftuħa, għax dik huwa dnubiet li jagħmlulna ħafna ħsara. Ħafna ħsara. U nitolbuh il-mulej jenna u tina l-kuraġġ biex ma nċedux għat-tentazzjoni. Għax it-tentazzjoni ġejja minn xi ħadd li ma jridilniex ġejt. Iridilna ħsara biss mill-qawwa tal-ħażen li tittaħkimna u tbiet minna il-paċi u l-imħabba tal-Alla. Kjoġobkom umu bil-wieqfa. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu fid-dinja biex iwassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni fil-waqt li narfu l-imħabba kbira tiegħu għalina, nitolbuh jilqa' dawn it-talbit tagħna aħna u ntennu. Isma'na mulej għat-tifħir tiegħek flimkien. Sabiex il-Knisja tgħallem lill-bnedmejn it-tama, turi t-triq tal-paċi u l-ftehim u tistqar bil-fidi is-sinjali ta' Alla preżenti fid-dinja tal-lum. Nitolbu għat-tifħir tiegħek sabiex kull istituzzjoni soċjali u ċivili taraf tiġġedded skont is-sinjali ta' żminijiet għal ġejt ta' kulħadd. Nitolbu mulej għat-tifħir tiegħek sabiex il-kongregazzjonijiet reliġjużi jarfu jġeddu l-apostolat tagħhom għal forom ġodda ta' faqar u emarġinazzjoni. Nitolbu sabiex aħna narfu naqraw il-ġrajiet ta' kuljum bħala parti mill-istorja tas-salvazzjoni fil-bini tas-saltna ta' Alla. Nitolbu kif għedna ġisħut il-ġimgħa il-jum li jitfanna ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u hekk. Però fis-salib ta' Ġesu niftakru wkoll fis-salib tal-bniedem ta' ġisħut in-nhar ta' ġimgħa għandha tkun il-jum li fih niftakru nitolbu iżjed minn ġranet oħra f'dawk ħutna li qed ibatu fil-morda, fl-anzjani, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, f'dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli biex fid-dajjef u fil-marejt jaraw il-Ġesu u qisu dak li qed jagħmlu miegħu qed jagħmluh ma' Ġesu stess. Ġisħut nitolbu għal dawk ħutna li għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja, minn xi depressjoni jew mart mentali ieħor ġisħuti. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li għal xi raġuni jew oħra bħalissa għaddejjin mit-toqol tas-salib jew minn xi mument ftit iktar diffiċli tal-ħajja. Ħanieqfu ftit fiskiet ġisħuti u lil murej nofrulu it-talba personali tagħna nafdawha fidejh minn idejn l-Om tagħna tas-sema. U Alla tat-tieba li ġġeddet kollox għati lilna li nimxu wara l-passi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li mietu qama s-salvazzjoni tagħna u issa qiegħed jgħix u jsalta miegħek flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru f'dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dieli jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li juniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek
naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinti battulna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Konsiljo u Karmena Xkembri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza
Alla uom tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Anton Marija Klare illum il-festa tiegħu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa mill-ġisem ta' Kristu. Dem ta' Kristu jħarisni.
sagrament ta' mħabba u smin fi kull masir jirħad twin. Kem tassew għandna xnejdulu grazzi Eżisħut il-mulej tad-don tal-kelma tiegħu li tiftħinna għajnejn Eżisħuti. Tant reqgħat żbaljat li nistgħu nieħdu fil-ħajja, min se jiftħinna għajnejna ma tkunx il-kelma tal-mulej, dak li daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna Eżisħuti. Ħanqumu bil-wieqfa u llum insellmu lil Ġesu imsallaq il-ktieb il-kbejr li jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu, għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba hekk li ndew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għarf bil-ġid tas-sema bi Kristu Siedna. Ħanajdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar Eżisħuti u nixtieq noffruhom illum għal pajjiżna għalina l-Maltin u l-Awċejn li kultant il-firdiet fostna donnom qegħdin jikbru u l-ġlied biex narfu li fil-firdiet u l-ġlied m'hemmx paċi. Il-paċi tinsab fejn hemm l-imħabba u r-rispett u l-maħfra u l-komprensjoni ta' bejnietna. U dit talba tagħna nafdawha f'idejn l-Om tagħna tas-sema ili tant tieħu gost tara lill-ulieda jinħabbu u maqudin bejniethom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit f'did-dinja mingħajr teba, l-għandna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr tija. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Għandna fejs illum il-ġimgħa 24 Ottubru se jittella kunċert il-ġrajja li qatt ma tintesa biex jiġi mfakkar il-35 sena anniversarju miż-żjara tal-Papa San Giovanni Pawlu II fis-Santwarju ta' Pinu u l-20 anniversarju mill-mewt tiegħu. Fil-kunċert se jipparteċipaw il-vjolinista lokali Pier Luis Attard akkumpanjat fuq il-pjanu mill-pjanista internazzjonali Milika Lorenz fis-sala taħt it-suntier tal-kumpless ta' Pinu, il-lejla fis-7:30. Il-kunċert se jinkludi xogħlijiet ta' Maestro Stephen Attard. Dan il-kunċert qed jiġi sponsorjat mill-Kunsill Lokali tal-Arb. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.